inkjesta fi traċedja ta' l-Euro Grand Prix ta' Malta għada pendenti, 5 snin wara l-incident. Sorsi qrib is-settur tal-avjazzjoni żvelaw ma' One News li l-inkjesta x'aktarx qatmi se tiġi konkluża u dan sabiex ma' jinkixfux nuqqasijiet kbar li seħħew qabel waqt it-tellieqa. One News huwa informati li l-permess biex it-tellieqa ssir fuq il-port ta' Marsamxed allegatament qatt ma kellu jinħareġ mid-Dipartiment tal-Avjazzjoni Ċivili. Sorsi li tkellmu ma' dan l-istazzjon qalu li nkissru diversi regolamenti tal-avjazzjoni għaliex il-port ta' Marsamxed huwa ristrett ħafna u ma jiflaħx għall-ammont ta' ajruplan ifsalt sabiex jieħdu sehem f'tellieqa flimkien. One News huwa informat ukoll illi raba ta' Gabor Varga illi miet f'dan l-inċident fetħu kawża kontra l-organizzaturi ta' l-Euro GP minħabba n-nuqqasijiet gravi waqt dan l-avveniment. Kellu jkun avveniment spettakolari fuq il-port ta' Marsamxed iżda ntemm fi traċedja. Pajjiżna għall-ewwel darba kien qiegħed jospita l-Grand Prix ta' l-ajruplani iżda ftit minuti wara iżda li bdiet din it-tellieqa żewġ ajruplani ħabtu flimkien. Minn dak iż-żmien l-hawn l-organizzaturi ta' l-Euro GP qatt ma resqu lejn pajjiżna u jidheru li raġuni ta' din hija li l-inkjesta għadha mhix konkluża 5 snin wara din it-traċedja. Involuti fl-inċident ajruplan ta' tip Yak 55 ippilotat mill iżvediż Gabor Varga ta' 45 sena u ajruplan Extra 200 tal-Irlandiż Eddie Goggins ta' 37 sena. L-inċident seħħ eżatt faċċata tal-ponta ta' Tinje. Tkellimna ma' Peter Cordina li dak iż-żmien kien id-direttur tal-Protezzjoni Ċivili u li mexxa l-operazzjoni ta' tfittxija u salvataġġ. Dażġ ajruplani ħabtu, pilot minnhom irnex ilu jaqbes, fil-waqt li l-ieħor baqa' marbut fis-siġġu tiegħu huwa għalhekk baqa' niżel mill-ewwel taħt il-baħar f'mod mhux ħażin. Fuq il-post jiena kelli membri tiegħi, anzi li kienu membri tal-korp tal-volontiera tal-Self Protection li għamlu xogħol fenomenali dik in-nar billi huma stess dak il-ħinijiet qabdu u niżlu fil-baħar jozzu għalihom daw il-volontiera u tellgħu ħola ftit minuti. L-impatt qawwi ħalla lil The Wild One kif kien magħruf Varga mejjet kawża tal-ġrieħi gravi f'rasu qudiem martu u ibnu ta' sena u nofs. Il-pilota Irlandiż Eddie Goggins irnexxielu joħroġ mill-ajruplan ftit sekondi biss wara u niżel fil-baħar bil-paraxut. Minkejja din it-traċedja, l-organizzaturi fis-sit uffiċjali tagħhom ma jsemmux l-inċident. Jgħidu biss li l-avveniment kien spettakolari bil-piloti jikkumbattu bejnietom għal diversi jiem ta' supremazzija fl-ajru. Wara dan l-inċident, l-ajruplani tpoġġew f'Takandja fejn hemmhekk persuni mhux magħrufa serqu partijiet minn dawn l-ajruplani.